Għal dan tmiem il-ġimgħa fil-Marsa Sports Ground se tkun qed tittella l-14 l-edizzjoni tal-Marattona ta' Puttinu Kers. Marattona li se tkun mifruxa fuq 3 ijiem b'attivitajiet immirati li jorqtu l-gosti ta' kulħadd, jispikka l-iktar l-isport b'mod partikolari l-futbol. Waqt iċ-ċerimonja tal-ftuħ li nfetħet mill-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca kien hemm preżenti studenti minn diversi skejjel minn madwar Malta u Għawdex. B'kollox fl-edizzjoni tal-Maratona ta' din is-sena se jkunu qed jieħdu semma 8 mit-tim tal-futbol. Timijiet magħmula minn diversi gruppi ġej minn kumpaniji differenti jew saħansitra gruppi ta' ħbieb li jkunu qed jilagħbu waqt li jagħmlu ġest ta' solidarjetà ma' dawk fil-bżonn tal-għajnuna minn Puttinu Kers. Il-poplu sa issa diġà investat 8 miljun euro fl-appartamenti li Puttinu għandhom f'Satin f'Londra. It-talba għall-għajnuna minn Puttinu fl-aħħar snin żdiedet minn bejn 20 u 30 pazjent fix-xahar għal bejn 60 u 90 pazjent fix-xahar. Issa Puttinu se tkun qed tidħol għal proġett ieħor kbir biex tkompli tejjeb is-servizzi li toffri f'Londra fejn se tkun qed tagħmel investiment ta' bejn 16 u 20 miljun euro f'bini ta' appartamenti ġodda biex ikunu jistgħu jakkomodaw aktar pazjenti li jiġu bżonn il-kura f'Londra. Il-Maratona ta' Puttinu Kers se tkun qed tixxandar b'mod dirett fuq Net Television.